xogħol il-lavur bil-qiegħda jekk ġobkom. Nistieden issa is-Superjur Mario Muscat biex jagħmel kelmtejn tal-okkażjoni. Xejn sem is-soċjetà tal-Mużew sem is-Superjur Ġenerali, ma setax ikun magħna preżenti llum. Imma bla dubju naħseb li qed esprimi ħsieb tas-soċjetà kollha meta ngħid miġdi proset u grazzi ta' din il-biċċa xogħol tan sabiħa. Hekk l-okkażjoni li l-lawretur sar fl-okkażjoni ta' żewġ anniversarji. Waħed minnhom 75 sena tal-Mużew tal-Sabi u ieħor 50 sena minna tal-Mużew sa' ġbiera. Diffiċli tkellem li ġid li jkun sar meta tisra l-kelma meta tagħti it-tajmu ma jiena ċert li l-ġid sar minkejja li ma biss jaf kif tista' tgħid dal-ġid. Biss wara li dak li żar George baqa' kan ngħid bejn il-waħed għamel ta' żżieritna imma kien firex wara mixtudna illum anke f'pajjiżi bħall-Awstralja, l-Ingilterra, l-Kenja, l-Albanija, il-Peru u dal-aħħar anke kien snin il-Polonja u anke Kuba. U allura membri bisħadna qegħdin waslu kelma tagħna anke f'dawn il-pajjiżi. F'kull pajjiż ċirkustanzi tiegħu li kienet anke l-ħolma ta' George meta l-ewwel membri ħareġ issuġġerixxa l-isem ta' mużew bħala ġabra wasta tagħlim imma George kellu jsir iżjed minn hekk u mużew fejn is-sentenza mill-Latin il-Malti fisser Mallem mhux li kien id-dinja kollha timxi wara l-Evanġelju tiegħek. U jiena ċert li naħseb li hija biċċa xogħol li nistgħu nagħmlu anke aħna wkoll. Din is-sena kif nafu għadha hemm din is-sena ta' fidi minn Ottubru sa Novembru tas-sena dieħla u hawnhekk nixtieq anke nuża kliem San Pawlu meta fil-Flavi Romani tagħna l-għodda biex nidħlu fil-fidi. U għalilna l-fidi mis-smieħ tal-kelma tagħna. U għalhekk nixtieq anke nuża l-sentenza nappellalkom ukoll kemm aħna ejja ngħidu anke dak-ħsieb ta' Don George illi xereħet il-kelma tagħna biex irridu niltaqgħu magħha aħna imma kelma tagħna li anke nagħmluha lill-oħra. Din hija l-għodda li għalilna San Pawlu li għal Don George kien il-fondatur tal-mużew li għal waħed mill-ħsibijiet biex jibqa' soġġett tal-mużew kienet sentenza ta' San Pawlu meta San Pawlu ħeġġeġ il-Timotju jisqod Timotju għallu biex dak li jien għallimtek intanmu l-ħaddieħor biex huma wkoll jaħdmu l-nisa fil-muxja wkoll. Bażikament dan jagħmel Don George. Huwa għalhekk il-ħaddieħor ħaddieħor baqa' jagħmel lill-oħra. Ma naħseb li għandu xi xogħol tagħna li anke nagħmlu l-fidi lill-oħra. U għalhekk hekk ejjew ngħixu nidħlu fil-fidi tagħna il-Knisja għalhekk tqegħdilna il-qaddisin għalhekk tqegħdilna l-mudeli biex naraw x'messaġġ jagħtuna. Tajjeb ikunu nafu li ftit ta' xhur ilu il-Filippini m'għandniex preżenza mal-Amerikani ġew fil-Filippini, ma il-Knisja tal-Filippini għażlet lil George bħala qaddies patrun tal-Katekismu. U naħseb din hija xi ħaġa tan sabiħa illi George anke ma baqax biss permetturi tagħna tal-mużew imma propju il-firex u ħatura qed jagħmlu mudell għalih. Din il-ġimgħa li naħdu mużew kienet okkażjoni sabiħa. Ġbar l-esperjenza tal-oratorju. L-erba li għadda kellna grupp ta' żgħażagħ ħaġin mill-oratorju tal-Don Bosco Għawdex illi jekk ħadu ħajja Don George u ppreżentaw lilna kif jifhmu magħluma. Hija ħaġa tan sabiħa. X'nagħmel fil-Knisja għalhekk qegħdilna qaddisin biex nagħmluhom tagħna u naraw x'messaġġ jistgħu jagħtuna. Hekk jiena ġdid nirringrazzjakom u nagħmilkom proset u grazzi ta' dal-messaġġ permezz mużika mutant li tajtuna. Il-konkludu l-sena ta' sabiħa ma' nerġgħu nisimgħu l-epilogu ta' dal-oratorju sabiħa.
Sur Paolo Carlos, grazie lilkom il-koll li attendejtu, sekka l-rifolatur ħeġġejta l-nerva fil-Barambajna, fil-ġenerali, il-paċi